minn meta tkun żgħira jgħidulek isma' ixrob aktar ilma. U forsi sallum il-ġurnata tqażżist tisma' fuqu. Jiena ħobb nispjega naqra għalfejn in reality jekk fir-realtà x'differenza ħajamillek għad-dera, tajjeb? Għax da billi qogħdu jgħidulek meta tkun żgħir biex tixrob l-ilma u inti għalik m'hemmx skop, naturalment. Maħna ħanaslu mkien. Allura, għalfejn daqshekk importanti dak l-ilma. Ħanaraw naqra llum. Mela, anke jekk inti jimpurtak milli titlef ix-xaħam biss, għalik iktar ħaġa importanti bħalissa, għax is-sajf u tidher tajba fil-bikini u f'dik il-cocktail dress li qed tilbes fil-għaxija forsi. Iva, anke għal fat loss huwa importanti immens. Fosthom minħabba dawn l-affarijiet. Number 1, iktar ma tixrob ilma, inqas ħajkollok craving l-eblieba li tkompli tiekol. Għax inti qiegħda timla l-istonku tiegħek u allura qed tokkupollu iktar spazju flok ma dak l-ispazju toqgħod tokkupah bl-ikel. Number 1. It-tieni nett, inti qisek qed issaq il-pjanti. Il-pjanti tiegħek x'inhuma? Il-pjanti tiegħek huma it-toning, il-muscle. Meta inti ħadd issoda ħasaqqi il-muscles tiegħek awtomatikament sabu illi inti ħadd naqqas mill-livell ta' xaħam illi għandek. Mela, ovvjament, biex tkabbar il-muscles trid titrenjhom tajjeb mod regolari u titrenjhom anke idealment tal-inqas 3 darbiet 4 fil-ġimgħa u l-muscles kollha ta' mhux se jikbru billi toqgħod tixrob l-ilma biss, imma bl-ilma ħadkompli ssaqihom biex inti iżommhom u tiżviluppahom. Mela, issa, għal-punt, kif nista' nixrob iktar? Mela, hemm diversi metodi, hemm min jgħidlek jiena jekk nieħu ftit tazzi żgħar matul il-ġurnata aħjar milli wieħed kbir għax jaqta' li qalbi. Hemm min jgħidlek jiena nevita li nixrob pereżempju matul il-ġurnata għax inkella noqgħod nieħla u ħirġa t-toilet u tax-xogħol jqogħdu jiddejqu. Irrelevanti, mhux daqshekk importanti fix-ħin, taqta' fil-ħin tal-exercise li hemmhekk ħanajdlek isma' ġib dak il-fliexkun miegħek u wara illi inti qiegħda tixrob fil-ftit żgħira break illi jkollok, alright? Però bqiegħed tal-ġurnata fiex kien estax tieħdu l-ilma tara inti. Idealment qasmu. Ħalli mhux inti jekk tixrob salt tispiċċa tagħmel naqra sew mhux ħażin minnu fit-toilet. Mela, dikha fil-fatt kif li xkun kbir jew inkella tazzi żgħir. U kif nista' nixrob iktar? Nista' nixrob iktar billi kif ħanaraw fl-slide li jmiss illi inti importanti immens illi il-fliexkun tal-ilma iżommu fejn qed taraħ. Mela, ħajkun importanti ferm illi inti jekk oġġett ħażommu bot mill-lajn, bot mill-qalb, okay? Jew inkella ħanidu hekk. Bot mill-lajn f'dan il-każ bot mill-ħalq, jekk oġġett m'intix taraħ, awtomatikament ħatinsieħ. Tajjeb, allura iva, żomm l-ilma imqarrek hija tazza mqarrek huwa fliexkun fejn taraħ ħalli inti tiftakar biex tkompli tixrob. Niltaqgħu.